L-istrina din is-sena tnediet b'messaġġi sinnifikanti. Il-President ta' Malta Mari-Louise Colleiro Preca qalet li din hija opportunità lill-poplu tagħna juri tassew kemm huwa uniku. Il-Prim Ministru Joseph Muscat appella biex il-poplu Malti juri kemm tassew jingħaqad qoċċa meta jiġi biex jgħin dawk fil-bżonn. Fil-waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni appella biex dak li jkun jagħti għax ma jafx meta jiġi fil-bżonn huwa stess. Il-festa idik li grazzi għal ħafna protagonisti. Tkellimna maħut li nafuhom sew u oħrajn li mhux is-soltu narawhom. Bdejna bil-koreografu ta' Zifna li fetħet il-festa Felix Buzuttil u staqsejna x'issimbolizzat. Tissimbolizza s-solidarjetà li ovvjament hija l-slogan tal-istrina, tissimbolizza l-għaqda li ġibra kollha flimkien u jiena dejjem ngħid give a little u get a lot. Ma naqsux il-personalitajiet magħrufa, uħud ta' ħansitra marru għall-istrina wara li qattaw l-ikla tal-Milied flimkien. L-lum hija ġurnata li naħseb kulħadd ingħaqad u dal-ispirtu anke dan il-ġenni kolli ngħid hekk huwa parti minn dak kollu mis-saħħa li jkollok biex tagħti dawn il-tnax-il sija. Biex ngħidlek il-bieraħ kont ma' Renato tista' taħseb. Iva, għaddejna l-filmiliet veru sabiħ. Għalhekk iggerjata ġifieri. Iva, qatt isajjar li mela, dak dejjem jagħmel kull sena. Dinja esklusiva ġifiri? No. Di tiġri darba fis-sena u l-enerġija tiġi. Ħabba t-lada ħalli tamil nofstan. Xħata għamela għada biex tirkupra, xħata għamela għidu. Norqotu nikol. Sabiex l-atmosfera tasal fi djar tan-nies hemm dawk wara l-kameras, min ta' ritratti u min ta' televizjoni. Nipprova nwassal l-emozzjonijiet tan-nies li kunu qegħdin jirrispondu telefons. Ovvjament il-prezentaturi li kunu qegħdin jistaqsu l-mistoqsijiet. Hija sfida ma tieħu gost tagħmilha. Ritratti jieħdu mijiet ħamma ngħidu xi eluf. Aħna ovvjament intellgħu l-aħjar ritratti li jkun hemm dejjem ta' xi jkun għaddej u intellgħu live. Kollox ovvjament blaqlieħ. Kollox blaqlieħ aħna kollox volontarjat qegħdin grupp ta' 10. Iltqajna ma' dawk li kienu qed jgħinu biex il-festival jimxi kif mixtieq. Ġejt waħdi ġdejt li nieħu l-volontarjat hawnhekk għax hija xedda sabiħa. X'qed tistenna din is-sena? Li n-nies ikomplu jgħinu fejn jistgħu. Kien hemm min qata xagħru għall-istrina biex mix-xagħar maqtugħ isiru parrokki. Spikkat tfajla li f'għaxar snin qatt ma qatat xagħra. Kif qed tħossu? Tajjeb ħafna. Ħafna tajjeb. Għax ħaġa li mhux qatt I'm not going to feel regret. Fost dawk li kien hemm u jiġbu t-telefonati tan-nies, sibna lil Iben Carvella li tant kien qajjem kuxjenza dwar il-marda tal-kanċer. Jekk qegħdin mal-familja qegħdin id-dar ma tagħmlu xejn. Jiġu hawn, jieħdu pjaċir, jagħtu donazzjoni u jċemplu ħafna nies biex intellgħu dik is-somma. U Christmas Father Donnu ħadem overtime għaliex wara tqassim ta' rigali tal-Milied sibni ħall-istrina wkoll. Ho ho ho! Merry Christmas! Merry Christmas!